Mietet fl-età ta' 112 sena Marija Farrugia li kienet meqjusa bħala l-ixjeħ mara f'pajjiżna. Ir-rekord tal-aktar persuna li għexet f'Malta kienet kisritu diġà fit-2 ta' Lulju tas-sena li għaddiet meta hi għalqet 111 sena, 3 xhur u 25 ġurnata. Dakinhar Marija Farrugia saret l-iżjed persuna li għexet fost il-Maltin u l-Awċin kollha. Minn informazzjoni li kien tana il-professur Raymond Manjon is-sena li għaddiet f'artiklu pubblikat fil-Gazzetta Il-Moment qabel Marija Farrugia l-aktar bniedem li għex kien Gianni Xkembri minn Ħalqormi li kien twieled fl-1757, koinċidenza kbira fl-istess data li twildet Marija Farrugia, jiġifieri fis-7 ta' Marzu. Marija Farrugia twildet fl-Akkwata ta' San Silvestru fil-Mosta fl-1912 u hi bint Anġlu Galja tal-Partiżan mill-Mosta u Anna imwielda Bezzina mill-familja ta' Mustaċċja. Ġenituri kellhom diversi ulied iżda salvaw biss 5. Omma kienet ukoll għexet ħafna u mietet ta' 100 sena u 3 xhur fl-1982. Marija kienet l-unika persuna ħajja f'Malta li għexet l-ewwel gwerra, l-irvellijiet ta' 7 Ġunju, it-twaqqif tal-ewwel Gvern Malti, it-tieni Gwerra Dinjija, l-Indipendenza, ir-Repubblika, il-ħelsien u dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Għexet ukoll epoka sħiħa tar-Reġina Elisabetta II u l-bidu tar-Re Charles fit-tmexxija tal-Monarkija.